f'dak iż-żmien Ġesu qal: oqgħodu attenti u qisu li l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor ma jmewtulkomx qalbkom u tħallux lil ħafna tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja jeħdilkom raskom li ma ssibux dak il-jum fuqkom Alla rrieda. Għaxu jum li qatt jaqa' bħal nassa fuq kull min jammar fuq wiċċ l-art kollha. Isru mela u jtolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tgħaddu minn kull ma għandu jiġri u tieqfu quddiem bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Hemm xi ħaġa f'ħajtek li żommok lura milli tirċievi il-ferħ u l-libertà li l-mulej joffrilek. Alla jrid li qlubna jkunu għalih u għas-saltna tiegħu. Imma qlubna ġieli jkunu mtaqla bil-ħafna preokkupazzjonijiet u bid-dnub. Ġesu joffrilna il-libertà vera, il-libertà mill-qawwa tad-dnub u mill-ħela. Il-ħela tagħna nfusna fuq affarijiet li mhumiex neċessarji u li jbeduna minn Alla. Ġesu joffrilna l-libertà mill-qawwa tal-vizzi u mill-iskjavitu tal-passjonijiet tagħna. Milli nagħmlu l-ikel, ix-xorb u affarijiet oħra bħala sidien tagħna, minflok bħala l-qaddejja tagħna. U Ġesu joffrilna l-libertà mill-qawwa tal-ansjetajiet u tal-inkwiet żejjed li jipparalizzawna. Li nkunu mimlijin bil-biża' minflok inkunu mħeġġa bl-imħabba ta' Alla. Ġesu iwissina dwar it-tentazzjoni li aħna naqgħu lura, li nitbedu mit-triq jew li norqdu l-irqad spiritwali. Huwa vera faċli li aħna ninqabdu nkunu medija f'ħafna affarijiet tal-mument preżenti u li nittaqlu b'ħafna nkwiet. Il-mulej jaf bin-nuqqasijiet u l-isforzi tagħna kollha u jagħtina l-grazzja biex aħna nġorru s-slaleb tagħna u nimxu warajh fit-triq tal-qdusija. Imma hemm ħaġa waħda li hu ma jittollerax: l-indifferenza jew li nkunu passivi meta aħna għandna nfittxuh b'qalbna kollha, u l-attitudni tagħna li aħna ma nagħtux każ jew li ma nagħmlu xejn. Alla jistenna ħafna minn għandna, jistenna dak li aħna ma nistgħux nagħmlu mingħajr l-għajnuna tiegħu. Il-grazzja tiegħu hi biżżejjed. U jistenna minna li nkunu attenti għal miġja tiegħu f'kull ħin, li nitolbu mod speċjali għal qawwa u biex nipperseveraw fil-fidi, li ngħaddu minn provi li jiġuna u li naħarbu kull tentazzjoni ta' dnub, speċjalment tal-apostesija, jiġifieri li aħna niġħdu lil Kristu minħabba il-biża' jew is-supervja. Alla huwa dejjem lest li jimlina bil-grazzja u bil-qawwa tiegħu. U qalbek tixxenna għal Alla jew jam taqla b'ħafna affarijiet oħra. Mulej, imlina tant u tant affarijiet tajba li jiġu minnek. Imla lil qalbi bil-imħabba, bil-paċi, bil-ferħ u bis-sewwa tas-saltna tiegħek. Aziza Marija, Om ħelwa tiegħi, itlob miegħi u għalija biex qalbi titħeġġeġ bil-nar tal-Ispiritu Santu ħalli jien nixxennaq dejjem iżjed għas-saltna ta' ibnek u għall-miġja tiegħu fl-aħħar jum. Amen.